Fl-elezzjoni ġenerali ta' 3 ta' Ġunju żdied in-numru ta' voti tal-ewwel preferenza li kisbu kandidati nisa, għalkemm dan ma kienx biżżejjed biex ikun rifless bżieda fin-numru ta' nisa eletti fil-Parlament. B'kollox il-kandidati nisa ġabu bejniethom 34,234 vot tal-ewwel preferenza, però bl-għażliet sa issa il-Parlament se jkollu biss 8 membri li huma nisa, numru li jista' jitla' xi ftit bl-elezzjonijiet każwali. Dan ifisser ukoll li ma kienx hemm titjib fir-rappreżentanza tan-nisa meta mqabbel ma' 4 snin ilu, anke jekk kien hemm 39 mara tikkontesta l-elezzjoni ġenerali. Il-Kummissarju tal-Kummissjoni Nazzjonali għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza Rini Lajvira esprimiet sodisfazzjon għal fatt li n-numru ta' voti lejn kandidati nisa żdied, iżda diżappunt li dan ma kienx rifless f'aktar rappreżentanza. Li qed jiġri hu illi il-voti li ġabu fuq id-distret fejn ma telawx li kienu wkoll sostanzjali, dawn mhux se jintirtu minn nisa oħra għax m'hemmx biżżejjed min jirithom, jirtuhom l-irġiel. Allura sa ċertu punt għalkemm qegħdin hemm, imma n-nisa mhux se jidhru li żdiedu fin-numru. Lajvira osservat li l-kandidati nisa ingħataw aktar spazju tul il-kampanja elettorali. Iżda fissret kif mhux biżżejjed li dan l-ispazju ngħata f'kampanja elettorali. Għalija il-mara għadha mhix biżżejjed fil-qalba tal-partiti politiċi. Naħseb dit-darba tagħti iktar spazju mill-elezzjoni li għaddiet. Bla dubju li tagħti iktar spazju mill-elezzjoni li għaddiet. Però inti mhux fl-aħħar minuta tagħtihom l-ispazju, mhux qabel l-elezzjoni. Dan huwa proċess kontinwu. In-nisa jridu jkunu parti sostanzjali mill-partiti politiċi, jridu jkollhom sej importanti fl-istrutturi, ħalli huma mbagħad jissaħħu għax inti ma ssirx politikant mill-lum għal-għada. Inti trid titgħallem is-sistema kif taħdem matul is-snin u tidher fil-midja il-ħin kollu. Titturi l-argumenti tiegħek, titturi inti fiex temmen. Dan ir-riżultat fjak fejn tidħol ir-rappreżentanza tan-nisa mistenni jerġa' jiftaħ dibattitu dwar kif dan in-numru jista' jiżdied. Fost oħrajn mistennija terġa' ssir enfasi fuq il-kwoti, anke għax diskussjoni dwar hekk din id-darba hija mwiegħda fil-programm elettorali tal-Gvern.